Paul Healy, l-ewwel priġunier li f'pajjiżna gawda mill-liġi tal-Parole, jemmen li fuq il-Prison Board għandu jkun hemm rappreżentanza tal-priġunieri. Healy qal dan f'seminar organizzat minn Rise fejn kienet diskussa l-importanza li l-priġunieri jintegraw irwieħhom fis-soċjetà u x-xogħol. Fil-Prison Board għandu jkun hemm leħen ġej mill-priġunieri nnifsu. Għax ħadd daqs il-priġunier ma jafx xi hemmhekk u xi kollu bżonn. Il-Prison Board of Visitors għandu lan li jħares il-bżonnijiet tal-priġunieri fil-ħabs. Madankollu hemm min isostni li n-nies appuntati fuq dan il-bord mhux dejjem jistgħu jifhmu l-ħtieġa tal-priġunieri. Tul l-istess taħdida l-psikologu Kevin Sammut argumenta li l-għar żmien għall-priġunieri mhuwiex iż-żmien li jagħmlu fil-ħabs iżda meta titlesta s-sentenza. Dan il xuwa f'dan il-punt li jiltaqgħu ma' problemi biex jintegraw ruhom bisħieħ fis-soċjetà. L-uffiċjal inkarigat mis-servizzi għall-inklusività fix-xogħol fih dan l-ITC, Maronja Avellino, spjegat kif għad hemm stigma fuq il-priġunieri. Għal minn hekk meta jiġu biex jagħmlu intervista x-xogħol, il-priġunieri ma jkollhomx il-biss adattat. L-ambjent fil-ħabs fejn isiru dawn l-intervisti mhuwiex ideali lanqas. Diversi sindki qasmu l-esperjenza tagħhom fid-dawl li mal-kunsilli lokali hemm xi priġunieri li qegħdin jaħdmu. Tkellimna dwar dan mas-sindku ta' Raħal Ġdid Rodrik Spiteri. Bla dubju ta' xejn din kienet ta' benefiċċju kemm għall-priġunier stess kif ukoll għall-lokalità tagħna fejn ħafna minn dawn l-inmates li qed jaħdmu magħna qed jgħinu biex inkomplu nsebħu aktar il-lokalità tagħna. Il-kappillan tal-ħabs Father Franco Fenek qal kif l-integrazzjoni tal-priġunieri fis-soċjetà hija waħda importanti għal kulħadd. Ħareġ illum huwa importanti l-impenn ta' kulħadd u li kulħadd taħares lejn dan il-proġett bħala xi ħaġa pożittiva li se tagħti għajnuna mhux biss lill-priġunieri ma lis-soċjetà ġenerali, il-well-being tas-soċjetà għaliex ovvjament aħna rridu naqsu n-numru tal-vittmi u li ġeħ fil-qalb ta' ħafna persuni. Ovvjament se tnaqqas anke l-peace illa li se jkun inqas persuni li ddependu fuq l-għajnuna soċjali.